Għada stess Robert Abela għandu jsejjaħ seduta speċjali tal-Parlament sabiex jispjega x'inhi l-istrateġija tal-Gvern tiegħu quddiem l-imxija tal-COVID-19. Il-poplu jrid ikun jaf fejn qiegħed u x'se jiġri. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt intervista fuq Net FM. Bħala oppożizzjoni qed nitolbu li għada stess jitlaqqa il-Parlament ħalli nifhmu tingħatina l-informazzjoni u naħdmu flimkien. Mhux nlaqgħu il-Parlament biex nitajru, nlaqgħu il-Parlament biex insibu soluzzjonijiet biex naħdmu biex naraw x'se nagħmlu qabel ma jkun tard wisq. Adrian Delia qal li pajjiżna telef il-kontroll ta' din il-pandemija fejn għandna Prim Ministru li mhux qed jagħti każ ta' dak li jinsab għaddej minnu pajjiżna. Huwa qal li ftit ġimgħat ilu bis-saħħa tal-awtoritajiet tas-saħħa u tal-pubbliku kien irnexxielna naqsu ħafna mill-każijiet. Iżda issa erġajna żidna l-każi tal-virus minħabba l-aġir tal-gvern li ma jafx x'għandu jagħmel. Adrian Delia qal li flimkien irridu noħorġu lil pajjiżna minn dan l-isqaq iswed li deħlin fih għax finalment il-politiċi qegħdin hemm biex jaqdu lill-poplu. Għandna nniżnu flimkien il-kriżi bħala oppożizzjoni aħna lesti l-Amazona, bħala oppożizzjoni aħna lesti li ninsew id-differenzi ninsew is-sajf niklu middu għandna x-xogħol u naraw x'hemm bżonn isir biex lil pajjiżna noħorġu minn dal-isqaq iswed illi deħlin fih. Dwar ir-riżenja tal-Avukat Ġenerali Peter Grech, Adrian Delia qal li l-Partit Nazzjonalista kien ilu 3 snin isejjaħ għar-riżenja tiegħu wara li tradixxa lil pajjiżna. Dan meta kien suppost qiegħed hemm biex jiddefendi lil Maltin, iżda huwa iddefenda lil kriminali. Fil-fatt għadu sal-lum jiddefendi il-kawża tal-Vitals, fejn l-isptarijiet inħatfu mill-poplu Malti u ta' kuljum pajjiżna qed jinsteraq €250,000. Jekk hemm affarijiet li jirriżultaw illi bin-nuqqas tiegħu baqgħu għaddejjin, ġustizzja li ma saritx għax hu naqas bil-azzjoni, irridu naraw illi anke wara li jkun telaq il-ġustizzja servew ukoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-aħħar sena l-oppożizzjoni kienet effettiva tant li waslet għal riżenji ta' Joseph Muscat, Keith Kembri, Konrad Mizzi, Chris Cardona u issa Peter Grech. Dan kollu huwa xhieda ta' oppożizzjoni li qed tagħmel pressjoni kemm fil-Parlament kif ukoll fil-qorti. Adrian Delia qal li l-oppożizzjoni se tibqa' titkellem, tisma' u toħroġ bis-soluzzjonijiet għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu.